Qed ikomplu jikbru l-mistoqsijiet serji ħafna dwar minn fejn il-Partit Nazzjonalista ġab id-dettalji personali tal-ħaddiema taċ-ċivil biex seta' jibatilhom fuljett anonimu mimli gideb u allegazzjonijiet foloz, intenzjonat biss biex joħloq biża' bla bażi. Ma' One News, il-President tal-Partit Nazzjonalista Marthese Portelli qalet li l-Partit Nazzjonalista ġab id-dettalji tal-ħaddiema taċ-ċivil minn fuq ir-reġistru elettorali. F'email li bagħtet b'risposta għal mistoqsijiet ta' One News, Portelli qalet li l-fuljett intbagħat lill-ħaddiema li l-indirizz tagħhom huwa mniżżel b'mod pubbliku fir-reġistru elettorali. Madankollu bil-kontra ta' dak li qalet Marthese Portelli, huwa impossibbli li l-Partit Nazzjonalista kiseb id-dettalji personali tal-ħaddiema taċ-ċivil minn fuq ir-reġistru elettorali. U dan għaliex jekk wieħed jifli reġistru elettorali isib li huwa impossibbli li minnu jkun identifikat l-impjieg li għandhom in-nies. Bil-kontra, f'reġistru elettorali wieħed isib biss l-isem, in-numru tal-karta tal-identita u l-indirizz tal-persuni u mkien ma hemm indikat l-impjieg tagħhom. Dan ifisser li l-Partit Nazzjonalista qatt ma seta' għamel użu mir-reġistru elettorali biex identifika min huma l-ħaddiema taċ-ċivil u jibatilhom il-fuljett anonimu. Tikber għalhekk il-mistoqsija dwar minn fejn il-Partit Nazzjonalista kiseb id-dettalji personali ta' eluf ta' ħaddiema taċ-ċivil. Id-dettalji bħal dawk użati mill-Partit Nazzjonalista biex bagħat il-fuljett anonimu tiegħu huma fil-pussess ta' numru ristret ħafna ta' nies fl-amministrazzjoni pubblika. Dwar dan il-każ min-naħa tal-Partit Nazzjonalista fil-jiem li għaddew kien hemm skiet assolut. Waqt konferenza tal-aħbarijiet nhar l-Erbgħa, Marthese Portelli ċaħdet għal 4 darbiet li kien il-Partit Nazzjonalista li batt dan il-fuljett anonimu. Fl-aħħar ġimgħa ħaddiema taċ-ċivil riċevew dan il-leaflet fid-djar tagħhom li għaddej. Il-Gvern tal-Labor jagħmel eżerċizzju ta' transfers. Dan il-leaflet inħareġ mill-Partit Nazzjonalista. Ma ħarriġ mingħand il-Partit Nazzjonalista. Tiddisassoċjaw ruħkom ġifieri minnu tal-leaflet? Dak il-leaflet ma bagħtux il-Partit Nazzjonalista. Tikkundannaw ġifieri dal-leaflet? Nerġa' ntenni dak il-leaflet ma ħarriġ mingħand il-Partit Nazzjonalista. Ma kontu tafu bih hemmhekk? Ngħidlek li ma ħriġniex aħna definittivament u ma konniex nafu bih. Nofsija biss wara bidlet din il-verżjoni u konfermat anke bil-miktub li dan il-fuljett fil-fatt kien sar fid-dar ċentrali. L-istess reġgħet għamlet il-ġimgħa filgħodu fuq l-istazzjon nazzjonali. Jiena wara l-press conference mort u saqsejt ġibt id-dettalji tal-flyer u iva mill-ewwel ikkuntattjajt anke jien personali lill-ġurnalista u għattilha Wendy. Iva dak il-flyer ħareġ mill-Partit Nazzjonalista. Marthese Portelli ddeskriviet bħala affarijiet li ġeneralment jiġru. Il-fatt li l-Partit Nazzjonalista għażel li jħalli bħala anonimu il-fuljett tiegħu mimli gideb u allegazzjonijiet foloz dwar il-ħaddiema taċ-ċivil.